Simon Busuttil reġa' appella lil poplu Malti biex meta jmur jivvota ma jagħżilx bejnu u bejn Joseph Muscat, anke jekk Prim Ministru tal-pajjiż se jkun wieħed minn dawn it-tnejn. Il-kap tal-Oppożizzjoni repeta dan fjum li l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika ta' 3 gazzetti wera li Joseph Muscat huwa fdat bil-ferm aktar minn Simon Busuttil. Fil-fatt, Busuttil kienet jitkellem ftit tassijat wara fis-siġġiewi. Mhix għażla bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Mhix għażla bejn Joseph Muscat u jien Simon Busuttil. Simon Busuttil reġa' tenna li kien għalih din l-elezzjoni ma ġilidix ma' Joseph Muscat għax ridu jitlaq qabel. Postu madux fil-politika. Għaldaqstant, aħna ilna ngħidu lill-Prim Ministru itlaq issa. Tibqax hemm. Il-komplement ta' diskors ta' Simon Busuttil kien iddominat minn attakki negattivi fuq il-gvern u tmexxija tiegħu filwaqt li appella lin-nazzjonalisti biex ma jaqtawx qalbhom.